b'sodisfazzjon li naraw proġett bħal dan mill-ewwel jiġi attwat. Hemm kollaborazzjoni sħiħa mal-kollegi tagħna r-Rajs biex fl-aħħar nibdew nagħtu l-aftercare lill-priġunieri tagħna biex ngħinuhom jirrabilitaw fis-soċjetà. Matul daw l-aħħar 5 snin li għaddew kooperazzjoni dejjem mal-faċilità korrettiva ta' Gordin. 70 persuna għaddew mill-programm tal-Fondazzjoni Rajs u 70 persuna għadhom jiġu segwiti fil-kuntest ta' aftercare. Biftehim tal-lum se nsaħħu dan il-kuntest biex nsaħħu il-kuntest ta' aftercare iżjed b'saħħtu biex nevitaw kemm jista' jkun reċidività fil-pajjiż tagħna. Permezz tal-Aġenzija Servizzi Korrettivi u kooperazzjoni kontinwa li għandna mal-Fondazzjoni Rajs naraw li persuni li jkunu qegħdin jiskontaw is-sentenza jgħinu jagħtu diversi servizzi marbuta ma' riabilitazzjoni tagħhom. Però issa qed immorru anke l-pass li jmiss illi anke persuni li jkunu skontaw is-sentenza u jinsabu lura fil-komunità jirċievu servizz ta' aftercare u dawk is-servizzi kollha illi huma għandhom bżonn sabiex ikunu jistgħu jerġgħu jidħlu lura fis-soċjetà u fil-komunità tagħna.